jiena kontent bil-premju għax vera sabiħ. Il-kejdin nejnu fl-iskola, kontent bih. Nilafu daw is-sentej u nejnu fil-lessons, noqgħod miegħu fil-break. So, x'tagħmlu waqt il-ħin tal-break? Noqgħod miegħu, noqogħdu fil-bitħa, noqogħdu nitkellmu. Sewwa, u inti għalik il-fatt li għandek l-għajnuna tal-ħabib tiegħek, xi tfisser għalik anke l-fatt li tkun waqt l-iskola? Tajjeb, u għax ma tantx issib nies bħalissa bħalu għax ikunu magħhom irrieħ. Jiġru jilagħbu Denilson le, l-ewwel il-ħbieb u mbagħad il-logħob u l-isports. Sewwa, xi jfisser għalik dan? Għandek ħabib tajjeb żommu, titilfux. Ġifieri anke x-xogħol tal-iskola tħossok aħjar il-fatt li għandek l-għajnuna. Ejwa ħafna anke meta jkun hemm xi ħaġa ma sax nagħmilha jiġi jgħinni huma l-ewwel insibu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.